Il-Gvern ressa quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet dwar l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika il-kuntratt propost lil Grupp Sadin Investment Education Limited, kuntratt li fih il-kundizzjonijiet brabta mal-art li se tingħata b'ċens li dan il-grupp biex pajjiżna iwettaq proġett ta' Università Amerikana. Meta ppreżenta riżoluzzjoni dwar trasferiment ta' proprjetà f'Bormla u żonqor Furtilajn, il-Ministru tal-Edukazzjoni Everest Bartolo fisser kif f'Bormla f'post mitluq se jingħata ħajja mill-ġdid, filwaqt li Furtilajn se jsir proġett li jagħti ħajja ġdida liż-żona. Il-Ministru spjega b'mod ċar li trasferiment tal-proprjetà għandu kundizzjoni ċara ħafna, dik li l-proprjetà tintuża għal skop edukattiv. Il-Ministru fakkar kif kollox huwa suġġett ukoll għal proċess ta' akkreditazzjoni mill-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Ogħla. Spjega kif dan huwa proċess li għadu għaddej għax huwa wieħed ikkumplikat u jieħu żmien. L-American University of Malta se jkollha 5 kulleġġi, laboratorji, librerija u faċilitajiet oħra meqjusa importanti għal kull università. Il-proġett se jsir b'investiment inizjali ta' 140 miljun euro u se joħloq 300 impjieg ġdid. Dan fl-istess waqt li meta jkun lest jilqa' 4,000 student. Fil-kuntratt hemm ukoll kundizzjoni li minn 1 sa 3% irridu jkunu għal scholarships biex jaħduhom studenti Maltin. Dan fi skemi li jkunu mħaddma mill-Gvern Malti. Id-diskussjoni fil-Kumitat reġgħet kienet waħda li uriet kif il-Partit Nazzjonalista għadu kontra dan l-investiment fil-qasam edukattiv. Bil-Ministru tal-Edukazzjoni kull darba jispjega kif kien hemm proċess ta' evalwazzjoni u konsultazzjoni li wassal biex is-sit għal proġett inbidel minn kif propost oriġinarjament. Il-laqgħa temmet battibekk maħluq mill-Oppożizzjoni li ma tridx tiddiskuti klawżoli li ma jkunx hemm qbil dwarhom f'sessjoni plenarja nhar it-tnejn jew it-tlieta li ġej. Dan minkejja ftehim mod ieħor fil-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra. Id-Deputat Prim Ministru u l-Wib tal-Grupp Parlamentari Laburista spjegaw dan il-ftehim u saħansitra kwotaw mill-minuti. Iżda il-Wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Aġus ippersista li jipposponi u jipprova jħarbat il-ftehim mill-ħoq. Permetti li. Il-ftehim kien. Ħanitlob messaġġ, ħanitlob ruling mat l-speaker. Jafa, hawnhekk qed nitlob ruling mat l-speaker. Jiena qed ngħidlek il-ftehim ma kien hemm l-ebda dak il-minuti li hemm huwa preċiżament kien hemm qbil binna dakinhar kien hemm qbil jien kont preżenti, l-Onorevoli Farrugia kien preżenti, aħna ftehemna illi jekk u kien hemm item li fil-Kumitat tal-Verifika ma jkunx qbil fuq kwalinkwa riżoluzzjoni, allora mbagħad aħna konna is-seduta tal-14 jew il-15 ta' Diċembru. Finalment kien deċiż li l-Kumitat jerġa' jiltaqa' biex ikompli analizza nhar it-tnejn. Biċ-ċermen tiegħu id-Deputat Prim Ministru Lewis Grech jgħid li fejn ma jkunx hemm qbil irid ikun iddiskuss f'sessjoni plenarja it-tnejn jew it-tlieta kif oriġinarjament maqbul.